Aktar minn 1000 tunnellata ta' fliexken inġabru permezz tal-iskema ta' rifużjoni tal-kontenituri tax-xorb f'10 ġimgħat mindu daħlet fis-seħħ din l-iskema. B'kollox il-magni tal-BCRS ġabru mal-25 miljun fliexkun tax-xorb li 70% minnhom kienu tal-plastik. Dan ifisser li b'kollox ingħataw ma' 2 miljun u 500,000 euro f'depożiti minn dawn il-magni. Fi stqarrija l-BCRS innutat li permezz ta' din l-iskema jekk din l-attitudni tkompli Malta se tkun fi triqitha lejn id-direzzjoni tajba sabiex tilħaq il-miri tal-istess skema fl-ewwel sena tagħha. Intqalu wkoll li numru ta' ħwienet qed jieħdu vantaġġ minn din l-iskema billi joffru li jiġbru l-fliexken tal-klijenti tagħhom huma stess. Sa issa aktar minn 100 ħanut tal-merċa qed joffru dan is-servizz u dawn qed jinnutaw li qed jaraw ukoll żieda fil-beħ tagħhom. Dan hekk kif aktar nies qed jażlu li jixtru mill-ħanut fejn jistgħu jagħtu l-fliexken tagħhom. Kelliema l-BCRS qar li fost il-lokalitajiet fejn qed jinġabru l-aktar fliexken hemm San Pawl il-Baħar, Ħażabbar, Birkirkara u Xewkija b'medja ta' 6,000 fliexkun mormi kuljum. Fid-dawl ta' dawn ir-riżultati il-BCRS qalet li se tkun qed tintensifika l-ħidma tagħha sabiex il-magni tagħha jitbattlu aktar spiss.